Wieħed wara l-ieħor l-imsieħba soċjali reaġixxew b'mod pożittiv għal budget 2016, stonat mad-dikjarazzjonijiet tagħhom ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni li saħansitra ħareġ kontra tnaqqis fit-taxxa ta' dħul. Illum ħabbar tnaqqis fl-income tax għal dawk li ma kinux gawdew minn dan. Imma it-tnaqqis li ħabbar illum huwa redikolu. F'reazzjoni tal-Oppożizzjoni dominata minn negattività, Busuttil kritika wkoll iż-żieda li se jgawdu minnha l-pensjonanti wara 20 sena. U dan il-budget m'għamel l-ebda sforz biex din jindirizza billi jżid surat in-nies il-pensjonijiet tal-anzjani. Il-kritika tal-Oppożizzjoni għal budget 2016 komplit turi djufija tagħha u hawn billi attakkat ideat innovattivi mħabbra fost oħrajn l-investiment ta' 56 miljun euro f'kampus ġdid tal-ITS fi Smart City, ir-roħs fil-prezzijiet tal-fuels u iżjed inċentivi għal muturi u vetturi elettroniċi fost oħrajn. Hemm ukoll nuqqas ta' idejat. Mingħajr ma ta' idejat stenna budget aħjar. Il-konklużjoni tagħna hija li l-Oppożizzjoni kienet tistenna budget aħjar.